Il-gvern dejjem iġġustifika l-għażla tal-Power Station tal-BWSC bil qal li l-heavy fuel oil u għal irħas soluzzjoni u li -e kiku l-gvern għazel Power Station bil-gas il-konti tadda u l-kini kollom jolew. Izdin qas minn ġimatejn wara li l-Power Station tal-BWSC zviluppaw l-aħsarat gbar il-Ministru George Pulicino u għat il-program fis sustanza fuq 1, għal li l-gvern mażilx il-heavy fuel oil għab-bazi tal-prezz. Għanzi dikjara lil-gas u fil fat orħos. Dan il-prezzijiet tas suq internazzjonali. Dan huwa l gass U dan huwa l-HFO. Għaw daqxie. Kem viċin? Mela Mux veru, emxie konsiderazzjoni. Marlin, donna konsiderazzjoni finanzjaja. Immediata reazzjoni tal-ex-ministru nazjonalista, il-perit Michael Falzon. Ta' kienx nema kienx konsiderazzjoni? Ta' Il-konti jitjo l-ohra. Il-konti jitjo l-ohra. Il-konti l Il-konti Il-perit Falzon għallima jistax jifem għalix il-gvern ma marxal gass Kienet il-politika tal-gvern. Il-li f-malta aħna namlu gass, nuzaw il gass il-kabinet qabel ma energy policy nużaw il-gas u did policy nuzaw il-gas t eżistillu s sospendinja għal ftit zmin sa kjem tajna dal-kontrat. il perit Ġonellu l-Vincenti, ex-chairman tal-Ena Malta, għal li blazla tal-BWSC Malta mlet paslura. Jena il-ħosri morna paslura. Għalix? Għalix, imxajna bil-gas turbines li juma klid ma ndekx l-lasi għautu, ma ndekx jen, ma ndekwa zi U issa ġajna morna, n-nużaw heavy fuel, il-heavy fuel biex naddoħ minn filtration kif qed jgħid il-perit falzon, rridu naddoħ minn ħafna filtration u dal filtration qed jaqla għalna problem jaqla għalna x'għal sissa ma nafx x'għal sissa. Sissa ma nqalax, ħajn għalaw problemi kbar. Il-kelliema Laburista Marlin Farrugia qalet li l-Gvern ma mel xejn biex pajjiżna jaqla pal gass F'25 sena ma kellux il-ħila meta kien jaf illi kien hemm bżonn li aħna mmorru għall-gass fil-ħin propizju ma preparax biex aħna namlu dak li kienem bżon bħala infrastruttura għalli meta jasal il-waqt l-ekonomija taħna tkun kibret tant il-li aħna ridu nespandu l-ġenerazzjoni taħna aħna nkun nista morru għal dal il-li huwa cheaper u li huwa aktar nadif. Ġumatejn bis wara li l-gvern iddikjara li sej kollu jarġajixa li turbini antiki tal-Marsa li kienu ntfew George Pullicino Pulliċino sejjaħ il-Power Station tal-Marsa bħala skaduta. Il-moment illi li nitfu power station ta' l-Marsa, ovvjament, għaxija obsolit.